Min Lulju tas-sena li għaddiet 40 żagħżugħ u żagħżugħa vulnerabbli daħlu fid-dinja tax-xogħol jew jinsabu fil-proċess li jsibu impjieg permezz ta' inizjattiva meħuda mill-President's Trust. L-inizjattiva twaqfet bi skop biex toffri spalla lil żgħażagħ li ħarġu mis-sistema edukattiva u li għandhom diffikultajiet soċjali jew anki persuni b'diżabilità li qed ifittxu impjieg. Sabiex l-inizjattiva tkompli tissaħħaħ, il-President's Trust iffirmat ftehim mal-Assoċjazzjoni Maltija għal min iħaddem biex iktar kumpaniji joffru impjieg lil dawn iż-żgħażagħ b'diffikultajiet. President's Trust iffirmat ukoll ftehim ma' Michael Evans, professur barrani, li se jkun konsulent tekniku dwar kif dawn iż-żgħażagħ jistgħu jingħataw iktar għajnuna. Sera Bondin, id-direttur tal-President's Trust, spjegat kif iż-żgħażagħ jingħataw għajnuna sabiex jidħlu fid-dinja tax-xogħol. Iva, fordin niltaqgħu ma' żagħżugħ jew iż-żagħżugħa nsiru nafuhom b'mod individwali, naraw il-ħiliet x'inhuma tagħhom sabiex noħorġu dawk il-ħiliet. Il-President ta' Malta Marie-Louise Colero Preka tkellmet dwar l-importanza tal-Employment Initiative u ringrazzjat lil dawk il-kumpaniji li jgħinu li żgħażagħ jidħlu fid-dinja tax-xogħol. Ġibnu board espert fil-qasam tal-Supported Employment li kien anka president tal-Assoċjazzjoni Ewropea ta' fuq Supported Employment, imma ukoll importanti ħafna il-Malta Employers Association li ukoll qed daħlu sa f'dil kollaborazzjoni mal-President's Trust.